Wara 11 sena naħdem fis-settur pubbliku deċidejt li nibda l-business tiegħi fis-settur kulturali bħala produzzjoni, taħriġ u anke konsulenza f'politika kulturali. U l-ewwel post li mort biex nibda l-startup tiegħi kien fil-fatt kien Malta Enterprise u l-B-Start program. U allura minn hemmhekk jien stajt b'investiment li kelli bżonn biex nibda fil-qafas tal-uffiċċju tiegħi, tal-business planning, sipplajnuna neċessarja biex sa ngħid 10 xhur wara qed naħdem fuq livell nazzjonali u anke internazzjonali fix-xogħol tiegħi bħala Culture Venture.